Deputat Laburista Kit Azzoparditanti għal darb'oħra ħarab mill-mikrofonu ta' Net News meta kien mistoqsi dwar it-tibdil fil-liġi tal-inkjesti maġisterjali. L-erba' filgħodu Net News taqsal is-segretarju parlamentari biex jispjega x'irid ibiddel bi preċiż mill-liġi l-gvern iżda Azzoparditanti ddeċida li jiċċensura lill-midja għaliex skontu Net News immanipulalu l-kummenti. Il-bieraħ il-Ministru Jonathan Attar ppreżenta l-ewwel att tal-abbozz ta' liġi. X'se jkun fih da biex jifhmu n-nies eżattament? Ħanajlek għax nirrispetta lilkom il-ġurnalisti tan-net f'tem ta' 24 sija bejn il-ħadd u tnej tajtkom żewġ kummenti. Irnexxielkom taqbdu kelma waħda out of context u ipproduċejtu rapport għarrieq u giddieb. Għalhekk iddeċidejt li lilkom il-ġurnalisti tan-net b'rispett anke saħansitra lejn it-telespettaturi tagħkom nitkellem biss fuq is-suġġett li għadni kif tkellimt issa fil-press conference. Ironikament, meta kien mistoqsi dwar l-istess suġġett lura fit-18 ta' Diċembru ukoll kien lebbet jiġri. Li qed nistaqsiku xi prova jgħid il-Prim Ministru biex tfiem, hemm ħafna interpretazzjonijiet. Ġifieri taħseb illi huwa minnu l-interpretazzjoni li ċ-ċittadin mhuwiex se jkollu dritt ta' inkjesta maġisterjali li jiftaħ inkjesta maġisterjali. U llum, l-istess segretarju parlamentari ħarref skuża biex jiċċensura lil Net News. Onorevoli, ma tridx tikkummenta ġifieri. Di mhux l-ewwel darba li tagħmilha, ma tridx tikkummenta. Il-ħadd ma dan l-istazzjon huwa kien qabel illi l-inkjesta maġisterjali ta' 17 Black tiġi pubblikata, ċewwe ma qabilx mal-fatt li l-Avukat Ġenerali ma pubblikatiex, kif kien irrapportat minn Net News. Li ma ġiex irrapportat kien il-fatt li ħareġ għonqu għall-Ministru Clint Camilleri u l-eks-Ministru Clayton Bartolo. Taqbel ma d-deċiżjoni ħadet l-Avukat Ġenerali biex ma tippubblikax l-inkjesta maġisterjali? Jien għandi l-istess pożizzjoni tal-Prim Ministru fejn iddikjara li kull inkjesta għandha fil-fatt tiġi ppubblikata. Allura qed iwieġbek permezz ta' tweġiba li ta' il-Prim Ministru nnifsu. Li hu żgur ma naqbilx li l-inkjesti għandhom jintużaw biex isawtu lil politiċi ikunu tal-ima naħa ikunu. Taqbel li għandna nkunu nafu l-verità minn dawn l-inkjesti però? Il-verità hija dejjem sagrosanta u naturalment wieħed għandu jara li l-verità tingħat dejjem imma mhux għodda nerġa' nirrepetilek biex min ikun qed jiddedika ħajtu għall-iskop għas-servizz pubbliku għandu jiġi msawwat u membri tal-familja tiegħu saħansitra kif rajna fl-eqqel tal-festi tal-miliet. Fit-tieni istanza Net News tul il-jum ta' tnej staqsa lil Azzoparditanti jekk il-Labor u se jiskuża ruħu brabta mal-iskandlu 17 Black. Bid-deputat Laburista jażel illi jwieġeb billi ma jwieġibx. Għaliex il-Partit Laburista ma skużax ruħu dwar l-eżitu ta' 17 Black? Huwa proċess legali li għadu jħu il-kors. Il-Partit Laburista għandu jiskuża ruħu. U naturalment il-proċess legali għandu wieħed jibqa' għaddej, grazzi. Il-Partit Laburista għandu jiskuża ruħu ġifieri. U llum Azzoparditanti għażel li akkosta kollox ma jwieġibx. Illum jekk trid nitkellmu fuq il-proġett kif għadna kif ħabbarna proġett ta' riċerka li Ma jien qed nistaqsik fuq xi ħaġa oħra. Kwantu mela tiddejja jekk nitkellem. Le. Pereżempju il-ġganti tat-teknoloġija li atterajna, l-IBM. Ma onorevoli, inti donnok qed tiddejjaq fuq l-abbozz. Huwa ċar kristall li Kit Azzoparditanti għażel li jiċċensura lill-midja jew għax skomdu, jew għax jibża, jew għax m'għandux idea x'se jgħid. Għalfejn tiċċensura lill-midja. Tista' tgħid lill-poplu x'se tkunu qed tagħmlu f'dal abbozz. Irrapportaw b'mod onest u mhux giddieb u ntikom il-kummenti li tridu. Kif tajtkom f'term ta' 24 sija tajtkom żewġ kummenti. Minflok battu kelma u ħriġtu b'rapport għarrieq u giddieb. Imma din il-ġirja mhux l-ewwel darba li għamilta miegħek, onorevoli. Lejn it-telespettaturi tagħkom stess. Imma se tkun qed ittieni. Jew ħa taħrab fil-karozza. Qed tiċċensura jiġifieri lill-midja. Qed tiċċensura lill-midja. 24 sija tajtkom żewġ kummenti. U sa skomdu biex twieġeb fuq din, ġifieri jonor. Francesco Catania, Net News.